It-tlieta mill-ġdid ġie reġistrat rekord ieħor fid-domanda tal-elettriku f'pajjiżna kif id-domanda laħqet is-663 megawatt. Dan tħabbar waqt aġġornament ieħor mill-Korporazzjoni Enel Malta brabta mal-aħħar żviluppi fil-provvista tal-elettriku. Il-kap eżekuttiv tal-Enel Malta Jonathan Cardona spjega li sa issa l-każijiet ta' ħsarat telgħu għal 81 każ. Dan fil-waqt li 53 każ ġew solvuti jew issewwew. Bħalissa għaddejjin it-tiswijiet fuq 8 każijiet ta' ħsarat differenti. Cardona rrimarka wkoll li ħaddiema tal-korporazzjoni baqgħu għaddejjin u jżommu l-pass man-numru ta' tiswijiet li qed jagħmlu. Fil-fatt il-ħaddiema tal-Enel Malta qed isolvu bejn wieħed u ieħor ma' 8 folds kuljum. Il-Ministru għall-Enerġija Mirjam Dalli rrimarkat kif il-ħaddiema tal-Enel Malta għaddejjin biex xogħlijiet 24 siegħa kuljum. Hija sostniet ukoll kif kruċjali jibqa' l-investiment massiġġ li qed jagħmel pajjiżna sabiex is-sistema ta' pajjiżna tibqa' tiġi mġedda u mtejba. Fil-fatt il-Ministru Dalli rrimarkat li l-prijorità tal-Gvern tibqa' li dan l-investiment jiġi implementat u anke li dan isir fl-iqsar żmien possibbli. Għal-jum ieħor l-Uffiċċju Meteoroloġiku fih dan l-Ajruport Internazzjonali ħareġ l-ogħla twissija tat-temp kif is-sħana qawwija komplet tippersisti. Dan kif it-tlieta t-temperatura laħqet 43 grad Celsius u nħasset daqs 44 grad Celsius. F'dawn l-aħħar jiem pajjiżna flimkien mal-kumplament tar-reġjun tal-Mediterran qed jesperjenza sħana qawwija. Intant, fuq Twitter, il-Prim Ministru Robert Abela ħabbar li huwa talab liċ-ċermen tal-MCSD biex l-imsieħba soċjali jiltaqgħu. Il-Prim Ministru Abela qal li l-Gvern se jkun qed jagħti aġġornament lill-imsieħba soċjali dwar l-isfidi preżenti brabta mat-tibdil fil-klima, l-enerġija u dwar ix-xogħol li għaddej fis-sistema tad-distribuzzjoni tal-elettriku.